Minkejja li għall-maġġoranza tan-nies jum il-miliet huwa jum ta' ikel u ħin ta' kwalità mal-familja, għall-oħrajn huwa jum normali ta' xogħol u servizz f'każ li tinqala xi emerġenza jew inċident fil-pajjiż. Ftit qabel it-tokki ta' nofsinhar One News iżar l-istazzjon tat-Tifi tan-nar ta' Kordin fejn kien hemm numru ta' uffiċjali għaddejjin bil-ġurnata tax-xogħol tagħhom. L-Station Officer Joseph Xkembri spjegalna li llum għal-jum huwa jum ta' xogħol bħall-oħrajn. Għawek fil-ħodu nibdew jinbidel ix-shift fis-7 fil-ħodu, u bat jibdew jagħmlu d-daily checks tal-vetturi, niċċekkjaw il-vetturi kollha. Wara li niċċekkjaw il-vetturi naraw li kollha sewwa, jitalaw jinħaslu l-quarters u mbagħad tara x'ikun hemm bħala daily duties x'ikun hemm bżonn. Issa bħallum peress li llum il-miliet u ġifieri bħala festa hawnhekk niċċelebrawha bejnietna. U bħallum jisajru daqxej għall-ofsinar u niċċelbraw daqxej bejnetna hekk bħala familja hekk. Fil-fatt, tradizzjoni tal-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jkunu xogħol fil-miliet hija li jsajru l-ikla ta' nofsinhar flimkien. Gerrit Bonici, il-Leading Assistant Rescue Officer ta' Kordin, ħaħseb it-tisir. Llum għamilna daqsxejn iktar speċjali peress li l-miliet qegħdin miġburin hawnhekk u naraw naqra x'naħa nagħmlu ma nagħmlux u ddeċidejna nagħmlu ftit laħam fuq il-barbecue, għandna naqa' patata, naqa' salad u nippruvaw peress li l-ġurnata tippermetti nistgħu nsajru fuq il-barbecue. Il-ġurnata tax-xogħol ta' dawn l-uffiċjali bdiet fis-7 ta' filgħodu f'jum il-miliet u tintemm fis-7 ta' filgħodu tas-26 ta' Diċembru. Għaldastant dawn qataw jum sieħ il-bogħod mill-familja tagħhom. Għalina llum hija ġurnata normali bħall-oħrajn. Kull m'hemm differenza li niċċelebraw daqsxejn il-miliet peress li mhix qegħdin mal-familji tagħna qegħdin bejnietna hawnhekk ix-xogħol norganizzaw daqsxejn l-ikla tal-miliet. Lilin mitħejjiet tal-ikla ta' nofsinhar dawn l-uffiċjali dejjem ikunu lesti biex malli tidħol telefonata ta' inċident iħallu kollox minn idejhom u jagħtu servizz lill-poplu f'mument ta' bżonn. Aħna hekk qegħdin jiġifieri xorta standby għalkemm waqt il-ħin li kellu mhux ħin li kellu toħroġ xorta.